Bħalissa fis-sala ta' Dar il-Mediterran għall-konferenzi jinsabu għaddejjin l-aħħar tħejjiet għal kunċert tema 79. Dan il-kunċert qed jittella mill-Partit Laburista brabta maċ-ċelebrazzjonijiet tal-40 sena minn Malta ħadet il-ħelsien. One News attenda għal waħda mis-sessjonijiet ta' prova fejn taħt it-tmexxija tal-Maestro Joe Brown numru kbir ta' mużiċisti bdew jaħdmu qatih sabiex ikollhom kollox lest tal-kunċert ta' tmiem il-ġimgħa li ġej. Joe Brown spjegalna kemm dan il-proċess huwa kruċjali għas-suċċess ta' dan il-kunċert. Preparamenti bħalissa qegħdin kif qed taraw għandna l-orkestra warajna hawnhekk qed neħdu s-sound check u biex nibbilanċjaw kollox, issa jiġu l-kantanti wkoll, inkomplu bil-kantanti llum, mbagħad se nkomplu għada, se nkomplu l-ġimgħa biex kollox nippruvaw nġibu eżatt. Il-kantanta Georgina Abela spjegat kif 12 il-kantant se jkunu qed ikantaw 24 kanzunetta li kollha nkitbu fis-sena 79. Ifhem ir-rehearsals ilhom li bdew, imma ovvjament fih ħafna xogħol, fih xi 24 kanzunetta, qegħdin xi 12 kantant, kollha minn għadu żagħżugħ, minnu tal-età tiegħi, imma kollha kantanti li qbilna kanzunetti ta' żmieni ta' 79 huwa kunċert li żgur li ħajjeħdu pjaċir. Kantanta oħra, Ritjen Azzopardi, għaltinna li dawk li se jattendu għal dan il-kunċert se jsibuha diffiċli ferm biex jaqgħu bil-qiegħda. Huma kollha kanzunetti minn 1979. Ifhimni, diski funk u mhux qed nistennew illi l-udjenza tibqanna bil-qiegħda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.